Akajed Ullah, raġel ta' 27 sena, qed jinżamm arrestat mill-Pulizija Amerikana brabta ma' splużjoni fi stazzjon ta' trasport pubbliku fi New York li kisret ir-rutina fil-bidu ta' ġimgħa ġdida. L-attentat Attakk terroristiku seħħ f'Port Authority Terminal f'Manhattan qrib Times Square. 4 persuni, inkluż is-suspettat, indarbu ħafif meta r-raġel kien liebes apparat li bih kellu jisplodi l-bomba. B'xorti tajba l-bomba ma ħaditx kif pjanat u kien hemm biss splużjoni żgħira biex evitat dik li setet kienet traġedja oħra f'dan l-istat Amerikan. Mumenti wara li nstemet l-isplużjoni, s-Sindku ta' New York Bill de Blasio iddikjara li dan kien attentat attakk terroristiku. Let's be clear, as New Yorkers, our lives revolve around the subways. When we hear of an attack in the subway, it's incredibly unsettling. And let's be also clear, this was an attempted terrorist attack. Il-każ seħħ l-ħabta tad-9 ta' filgħodu ħin Amerikan fl-aktar ħinijiet biżla tal-ġurnata meta n-nies ikunu sejrin għax-xogħol u turisti jqumu għal jum ġdid biex fih jiskopru l-belt bħal Roberta Apap, Maltija li tinsab fuq btala fi New York u li t-tnejn filgħodu wara li ħadet il-kolazzjon kienet qed ħejji biex toħroġ u tgawdi ġurnata oħra f'temp mill-isbaħ meta semet is-sireni u qalba għamlet tikk. Mela aħna konna qegħdin fil-lukanda da vera viċin il-post fejn sar għax qegħdin viċin Times Square, smajna ħafna sireni u għadna jsu ġara xi ħaġa x'kienu tawalna mill-kamra ġifieri bdew jidhru ħafna pulizija, helicopters, ħafna konfużjoni, mbagħad x'kien għalqu triq għadna xi ħaġa ġara żgur. Dlonk bdew deħlin it-telefonati u l-messaġġi mingħand rabata u sħaba li nkwetaw li se taġralha xi ħaġa. Tibża x'kien tara x'tajt ġara fl-istess ħin ġibek iktar aware tkun safe f'dal postijiet ġifieri, ġibek iktar aware kemm trid toqgħod iktar attent. L-istazzjoni li fih seħħet l-isplużjoni huwa meqjus bħala l-ikbar wieħed fl-Istati Uniti fejn kull sena jgħaddu minnu xejn inqas minn 65 miljun persuna. B'dak li ġara t-tnejn, Roberta temmen li se jkun hemm ħafna iżjed sigurtà, speċjalment f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Qed nara ġifieri minn ġol kamra stess l-ammont ta' pulizija li hemm enormi ġifieri. Nemmen li s-sigurtà ħadd iżdied dal-jiem, speċjalment qabel il-miliet tkompli dejjem tiżdied.